Jiena Albert McCarthy, ħafna iżjed jafuni bħala Santa Claus ta' Malta, illi għandi 80 sena mal-qojn kollha tiegħi. Trabbejt għaw stess ħal-Balzan bla missier ta' żmien il-gwerra ta' fuq kif. Mamma u l-papa nisbiċ tagħhom ma rnexxiex u jimbqajt mal-mama sintendi u kien hemm mitziju li ħaħsiebi u tlajt, studjajt u ma nistax jiddispjaċini mill-ħajja li għaddejt. Meta kbirt naqra, iltqajt malina u inna issa kemm li. 61 sena flimkien. 61 sena li iltqajna u 55 anzi issa miż-żewġin minnhom. Jiena Lina, xebba kont Dingli, jafuni tfal ta' ħal-Balzan, jafuni bħala Miss Dingli għax kont nagħllem għaw ħal-Balzan, twelidt u trabbejt u għex dejjem kważi dejjem ħal-Balzan għax għamilna żmien sifrin. U meta intqajt ma' Albert meta kelli 18 sena. U minn hemm lem għandna dejjem flimkienu. Għax ċedejna li xuxi, speċjalment iċċedi lili. Għax jien rasi jibsa ħafna u kienet iċċedili. Però fl-aħħar kont ninduna li għandha raġun. Jgħid sorry. Għax dik issewwi kollox. Meta tajt skużani, jew għandek raġun, anzi jiena biex naqta' argument ma nkomplux niġġieldu, għax konna ta' niġġieldu, ora taħsbu li aħna koppja perfetta, għax tajt kemm iġġielidna fl-iżmien. Imma meta tkun trid taqta' argument u ma tkomplix ittawlu, għajtlu għandek raġun. Maturat. Imbidlet biżmien, kibret magħna insomma. Jiena imbagħad kundizzjoni mentali tissejjaħ bipolar. U għaddejt minn episodju meta kelli 55 sena fejn tkissir tal-kollox. Kont imsiefer, kont bil-xogħol, jiena kelli aġenzija tal-vjaġġi, ġifieri veru għamil diżastru. Imma grazzi għal saħħa tal-mara tiegħi illi ħadet ħsieb tagħmel dak kollu possibbli, jiena ġejt lura, spiċċa l-business għalija, però tħalt fil-volontarjat. U hemm forsi kien is-salvazzjoni tiegħi. Għaliex minn meta tħalt fil-volontarjat jiena ħassejtni bniedem ġdid. Illum il-ġurnata, grazzi għal-Lina għal darb'oħra, għandna għaqda li tissejjaħ Be Positive Bipolar Self-Help Malta, tista' ssibha fuq il-website, eċetera, illi tieħu ħsieb dal-kondizzjonijiet. Għal min interessaħ, aħna niltaqgħu darba fix-xahar. Jiena għall-ewwel ġiet bħala xokk kbir. Għax meta tara raġel tiegħek jisod qed jgħix f'dinja oħra, tajta jiena jekk se nqattaħħa ħajti ngħix ma' bniedem li mhux hu. Il-kundizzjoni tiegħu meta jkun ħażin tbeżżak u trid ħafna paċenzja, trid ħafna understanding, trid tifhem illi meta ikasbrek jew jgħajrek jew tikbissieq u jgħidlek affarijiet illi inti taf li mhux minn qalbu, trid taċċettahom milli tgħid da mhux hu qiegħed. It's not him, it's his condition. Illi qiegħda ġġalu jkun hekk. Għax imbagħad jiena naf kemm hu qalbu tajba, kemm hu bniedem raġonevoli. Allura dejjem nara kemm iħobbni. Inħares dejjem lejn pożittiv. Dak li jkun ħażin ngħid dana mhux tort tiegħu li qed jagħmel hekk, għax naf li mhux ġej mirqiq. Kemm tifhimni. Jiena bniedem li diffiċli tifhimni speċjalment.
minħabba din il-kondizzjoni u minħabba l-egoizmu tiegħi forsi. Imma il-mara taċċettani meta hi l-intelligence level tagħha huwa ogħla minn tiegħi. Ġifieri jiena nħoss illi intelligenti jsieb minni, imma xorta tilqa u taċċetta li jien ir-raġel. Tatini dik id-dritta, tatini dik is-saħħa. U dik li tgħinni ħafna. Jiena nammira fuq hekk. Qalbu tajba ħafna, qalbu tajba żejjed, għax min jaf kemm ġieli jinqidem, għax people play on his heartstrings u idaħlu f'xi xkora. Qalbu tajba ħafna, iż-żejjed. Ħafna għandna memorji. Speċjalment. Meta morna sqallija l-familja kollha. Iva dik waħda mill-isbaħ l-iktar reċenti minn wisq. Meta laqna 50 sena morna l-familja kollha ġimgħa sqallija, ġew minn barra tfal għandi wieħed bil-familja New Zealand, l-ieħor bil-familja l-Ingilterra, u l-ieħor Malta u tqajna kollha Palermo, minn Palermo morna ġo l-muntanji, ġo razzett kbir, agroturizmu qisu, u qattajna ġimgħa fil-ġenna tal-art bit ma' 8 nepotijiet, qablu ħafna bejniethom, għavolja ġejjin it-tlet familji minn backgrounds differenti, teċ kem qablu, kem ferħu. Mbagħad ta' qabel għandna ħafna, pereżempju kull meta twildu tfal kien għaddejjem ferħa kbira. Wieħed wara l-ieħor tlieta. Kull meta gradwaw, kull meta għamlu xi suċċess. Jiena ħajti kienet imdawra dejjem. Ma' tfal, jiena seta' kelli karriera, stajt mort lura x-xogħol, però qatt ma rid imur lura naħdem. Sakemm ir-raġel kien qiegħed jissapporti għall-familja, jien rabbejt it-tfal. U ma jiddispjaċini xejn. Għaliex tajthom ħajti tista' tajt u huma japprezzaw. Illum il-ġurnata għandna 3 tfal, 3 familji sbieħ japprezzaw, jirrispettawna. L-ewwel net, relazzjoni trid commitment. Illum sfortunatament ħafna nies neqsim il-commitment, ma jridux jintrabtu, ma jridux ċedu, jridu kollox kif jidu huma. Trid give and take iż-żwieġ hu. Qatt mija ġinien kollu fjuri ta' żwieġ biex min jaħseb illi qatt ma kellna problemi u qatt ma ġġilidna u qatt ma wasalna fix-xifer anke li niddivorzjaw u li ninfirdu. Wasalna wkoll. Imma bil-paċenzja u ftehim u kif taqbad tajda, consideration of each other, dejjem irnexxielna nelbu il-problemi.